Jena David Grek minn SOS Malta. Kif tafu fil-xhur li għaddew it-Turkija ġiet meżza minn terremot qawwi u devastanti fejn ħafna nies tilfu ħajjithom u oħrajn tilfu djarhom u ħwejjiġhom. Aħna irrispondejna mill-ewwel għal karba ta' dan il-poplu li kien qiegħed arbkubteħ u morna u għamilna needs assessment. Waqt iż-żjara tagħna wkoll tajna għajnuniet dak il-ħin. Wara li ġejna lura iddeċidejna li nagħmlu tent village biex inkunu nistgħu ngħinu il dawn in-nies li tilfu djarhom u spiċċaw b'ta' fuqhom senduqhom jgħixu barra. Għamilna dan it-tent village, provdejna anke faċilitajiet fosthom showers, toilets u kif ukoll bħalissa qegħdin naħdmu fuq il-faċilitajiet ta' kċina biex dawn in-nies ikunu jistgħu jsajru u ikunu komdi ġo dawn it-tinet. Il-gvern kien wedhom, il-gvern Tork kien wedhom li dawn ħajjingħataw djar sa Mejju kważi għadda u s-sitwazzjoni għadha kif kienet u ma tantx tidher li ħadd inbidel. Dawn in-nies issa qegħdin jiffaċċjaw sħanat kbar f'dawn it-tinet minħabba li il-qilla tas-sajf diet tagħmel tagħha. U bekk qegħdin nirrikorru għall-ġenerożità tagħkom biex tgħinuna ħalli nipprovdulhom dawn il-cooling systems. Il-cooling systems huma bħal ACs li nafu aħna biex ikesħu il-kmamar ta' djar tagħna, però dawn huma apposta biex ikesħu dawn it-tinet. Kif ukoll covering u sheeting system biex inaqqas il-qilla tax-xemx. Il-prezz jiswa madwar 300 euro għal kull tinda u aħna għandna ma' 70 tinda li għandna bżonn nipprovdu dan il-cooling system. Għalhekk induru fuqkom għall-ġenerożità tagħkom u bil-ftit li tkunu tistgħu tgħinu nkunu nistgħu ngħinu dawn is-70 familja jippruvaw jikkumbattu l-qilla tas-sajf u jgħixu ħajja komda kemm jista' jkun. Nirringrazzjakom.